Filu il-25 sena mit-twaqqif tal-Kunsilli Lokali, L-eks Sindki ta' Malta u Għawdex kienu mistednin isemmgħu leħninhom waqt konferenza dwar riforma oħra tal-Kunsilli Lokali li għaliha attendew ukoll rappreżentanti minn partiti politiċi. Fisem il-Partit Nazzjonalista attenda Robert Kutajjar li huwa l-kelliem tal-Kunsilli Lokali u li ma netniw spjega l-kontribuzzjoni tal-Oppożizzjoni f'din ir-riforma. Il-qafas ta' din il-dokumenta dan il-dokumenti se nippreżentaw jitratta l-infurzar u s-sigurtà, jitratta l-qasam soċjali għax wasal iż-żmien bis-serjetà li dawn il-kunsilli jibqgħu rilevanti għan-nies għall-komunitajiet tagħna. Se nkun qed nitkellmu wkoll dwar ir-reġjuni sa fejn għandha tasal ir-responsabilità minn fejn tibda minn fejn tispiċċa. Però ovvjament ukoll se nkun qed nittrattaw il-vot 16. U irringrazzja lil kull min ta' semu fil-Kunsilli Lokali għal dawn l-aħħar 25 sena li ma' ħidma waslet għal qabża ta' kwalità. Matul din il-konferenza, L-eks Sindki kellhom l-opportunità li jiddiskutu flimkien it-temi tal-ambjent, il-finanzi, l-aspett amministrattiv kif ukoll is-sem tal-partiti politiċi li ma' diskussjonijiet waslu għal numru ta' proposti biex fost l-oħrajn art pubblika tingħata lil kunsilli lokali mhux bħala devoluzzjoni li kunsilli lokali jkunu jistgħu jagħmlu riċerka fuq il-lokalità li jiġi irrazzjonalizzat l-użu tal-art, il-bżonn ta' taħriġ kontinwu għal membri tal-Kunsill kif ukoll l-amministrazzjoni tkun waħda effettiva u effiċjenti.